L-allegat qattil tal-Eġizzjan ta' 43 sena nqabad wara informazzjoni ġdida li kisbet il-Pulizija minn terzi persuni u s-sejbien tal-vettura tiegħu. Għal dan il-kellim tal-Korp tal-Pulizija Sur Brendan Pisani waqt konferenza tal-aħbarijiet l-4 wara nofsinhar hekk kif ikkonferma l-istorja ta' One News li l-Pulizija għandha fil-kustodja tagħha persuna ta' 42 sena brabta ma' dan l-omiċidju li seħħ 3 snin ilu fi triq San Dimitri l-Arb. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kompla jiġi spjegat kif l-aħħar ġimgħat intensifikaw l-investigazzjonijiet u l-analiżi tal-filmati elevati minn kameras tas-sigurtà fl-inħawi fejn seħħ l-omiċidju fil-15 ta' Jannar 2018. Ġi spjegat ukoll kif instabet il-vettura li l-allegat aggressur kien ix-xufier tagħha f'pussess ta' terzi persuni. Il-Pulizija qalet li l-vettura li ntużat fl-omiċidju instabet 9 xhur wara qtil u instabet f'Malta meta l-omiċidju seħħ f'Għawdex. L-allegat qattil ġie arrestat għall-ewwel darba fl-10 ta' Mejju li għadda u kien ingħata l-police bail darbtejn sabiex ikomplu l-investigazzjonijiet. Fil-fatt is-Sur Pisani tenna li l-aħħar investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u qed jiġu interrogati aktar persuni. Is-Sur Pisani spjega wkoll kif l-arma li juża l-aggressur kienet shotgun. Tenna li l-qattil spara 5 tieri b'2 minnhom joqtu l-vittma fonqu u f'sidru hekk kif l-Eġizzjan instab mejjed wiċċu l fuq. Intant One News jista' jikkonferma li l-allegat qattil huwa Serb bl-isem ta' Aleksandar Stojanovic. Stojanovic għandu 42 sena u mhux l-ewwel darba li xellef difreħ mal-ġustizzja. 6 snin ilu huwa ġie kkundannat għal 9 xhur ħabs wara li seraq bosta oġġetti mill-Land Rover ipparkjata f'San Ġiljan. Dak iż-żmien kien intqal li l-oġġetti misruqa fosthom mobiles kienu jammontaw għal valur ta' €1200. Il-vittma f'dan il-każ kellu żewġ titfal u kien miżżewweġ Awċija.